Dan il-bodies femminili huwa wieħed mill-kollezzjoni nazzjonali tat-tessuti qiegħda fil-Mużew Nazzjonali tal-Etnografija li jinsab fil-Palazz tal-Inkwiżitur. Mogħtija l-mużew snin ilu bħala donazzjoni minn familja. Hija ta' nofs is-seklu 18, stil li huwa ta' influwenza minn pajjiżi tal-Ewropa. Kif jixed id-drapp bħal il-brokat, id-drapp jiġifieri, id-disinn tal-fjur, il-qata tal-kmiem u il-lazz li għandek fuq quddiem kif ukoll hemm lazz fuq wara. L-istomaker ta' quddiem huwa nieqes, stomaker dekorattiv li jkun taħt il-lazzijiet. Hemm nieqes ukoll id-dublett. Il-lan tal-kollezzjoni tat-tessuti u l-kostumi mhuwiex biss biex ikun merfuħ. Imma jinħareġ għal wirjiet, jiġu esebiti f'kuntest bħalma hija din. Dialogu ma' xogħlijiet tal-arti bħalma huma ta' Antoine Fabre li fihom naraw stil ta' ħajja nobbli. Dan il-bodies kien esebit f'wirja oħra xi snin ilu. Ħaġa aktar importanti hu li jsir studju, li jsir riċerka dwar il-kostum u t-tessut ta' kull perjodu. Illum għandna ħafna iktar tarif dwar id-donazzjonijiet li qegħdin nirċievu isiru parti mill-istorja ta' dak li għamluna Maltin li mhux dejjem issiba miktuba fil-kotba. Jiena bħala kuratriċi tal-kostumi u tessuti naħdem ħafna mal-laboratorju tal-konservazzjoni, mal-konservazzjonisti. Min-naħa tiegħi l-istudju kiena tinħares lejn drapp, buttuni, kriket, materjal ieħor li huwa magħmul minnu il-kostum. U mbagħad hemm dawk il-laboratorji jidħlu iktar fid-dettall fejn jidħol ix-xjenza tat-tessut. Jintużaw microscopes, jintużaw faċilitajiet oħra diġitali u minn hemmhekk niskopru ħafna iktar informazzjoni dwar il-bodies u affarijiet oħra. Ix-xogħol tal-kuratriċi hu li tagħżel oġġett f'tal-każ ħwejjeġ li jmorru mat-tema li jkun hemm għall-esibizzjoni. Mbagħad tiġi għandi fil-laboratorju u tara barra li niddiskutu il-kondizzjoni tal-oġġett u x'tajjeb biex jiġi esebit, jiflaħx jiġi mmuntat, nitkellmu fuq dal-affarijiet. Jiena rrid nagħmel condition report ngħidulu qisu nistudja l-oġġett, nara li huwa b'saħħtu, tgħidli b'saħħtu, ġelli pereżempju l-ispalla, tant tkun immermra biex inti biex tlibsu fuq mannequin ma jkunx jiflaħ dik il-kedda li wieħed jgħaddi minnha. Imma f'dal każ kellna xorti li din il-bodies li għandi warajja kienet b'saħħitha biżżejjed biex tiġi immuntata. Ix-xogħol ma jispiċċax hemmhekk. Aħna nafu li matul iż-żminijiet in-nies inbidlu, il-forma tal-mara nbidlet bħal tal-irġiel, imma bħalissa qegħdin nitkellmu fuq in-nisa, okay? U l-istudju tal-conservator mal-kuratriċi u li naraw f'liema perjodu taqa'. Kif qalet tajjeb Anna Marija, dan jaqa' fil-perjodu 18. Nafu li n-nisa dak iż-żmien kien ikollhom qaddhom żgħir. Dak huwa sforz kemm kienu jissikkaw il-korp tagħhom bil-korset, okay? U din hija eżempju tajjeb. Okay? Xogħol il-conservator mbagħad fuq liema mannequin ħallibsu. F'dal każ kellna problema x'mannequin ta' mara bħali huwa kbir wisq. Kellna nixtru mannequin ta' tifla żgħira, okay? U dal-mannequin xorta kien kbir mill-qatt. Allura sa nagħmel jien. Irrid nieħu l-qisien minn ġewwa tal-bodies. Aħna nibdew bil-kontra. Meta aħna mmorru għand il-ħajjata qiegħed toħdilna l-qistana biex tattina bil-libsa li ħadħitilna. Aħna naħdmu bil-kontra. Nieħdu l-qis minn ġewwa tal-ġaketta. Okay? U nibdew naraw li ma parti mill-mannequin iridu naqsu. F'dal każ naqqasna ħafna mill-waist, mill-qatt. Nużaw għodd ovvjament biex nillimaw iż-żejjed,
Ukoll meta nillimaw irridu xorta nagħmlu iċken bil-qista ġewwa tal-ġaketta. Għal xiex? Għax jiena il-libbes ma nistax nisforza. Il-ġaketta ma tiċċaqlaqlix. Tpoġġija fuq l-oġġett. X'in jiena nillima biżżejjed il-manikin, mbagħad nuża materjal artab, ngħidulu packing aħna, biex nagħtu l-forma tas-sider, tal-qatt, tal-hips. F'dal-każ il-hips, ovvjament mhumiex ta' tifla żgħira. Libbisnihom bil-materjal li għandna, nerġgħu nippruvaw il-ġaketta, ovvjament. X'in naraw li qadet tajjeb, niksu b'dik il-lajkra sewda li qegħdin taraw minn barra. Huwa xogħol ta' paċenzja, ta' dedikazzjoni u ta' rispett lill-oġġett. Dejjem irid ikollok il-post nadif u dejjem tibqa' tikkonsulta mal-istorja ħatara kif kien jidhru ħalli inti min ħajġiera din il-ġaketta hawnhekk ġol-mużew ittieħ rappreżentazzjoni tajba tal-figura li kien hemm taħt il-libsa. Studju illi jsir fuq bodies bħal din, l-ewwel ma tara il-disin tagħha. Id-drab minn xi xinu magħmul, l-aċċessorji bħal huma l-kriket, f'dal-każ kellna l-lazzijiet neqsin, u l-istudju jsir permezz ta' kotba u anke f'kollezzjonijiet privati jew inkella f'mużewijiet. F'dal-każ il-sabiħ dwar din il-bodies hija li bħalma semmejt hija ta' seklu 18 u tara f'dak il-perjodu x'kien jintlibes. Il-ħijata kif kienet issir id-drab ġili jaqbel u ġili ma jaqbilx. Ir-riżorsi kienu ftit, allura jippruvaw jagħmlu kemm jista' jkun din l-iktar libsa eleganti. Bħala lazzijiet, x'inhu l-użu li jkollok lazz fuq ta' quddiem ikollok stomacher. L-stomacher mhux xejn ħlief ikun dekorattiv, ikun triangolu li jkun imdaħħal wara l-lazzijiet. Għandha il-lazz fuq wara għal diversi raġunijiet. Il-libsa kienet jew tintiret, jew inkella l-istess persuna kienet tilbes l-istess libsa ma forsi tqawwet ftit, jew inkella tkun ħarġet tqila. Allura jkollha dak l-element ta' iktar ftuħ min-naħa ta' wara. Dil-bodies hija waħda minn ftit jekk għandna 5 kampjuni bħala. Nixtiequ il-qudiem ikollna iktar eżempji biex aħna lin-nies intuhom iktar viżjoni kif kien iż-żmien ta' dak il-perjodu ta' żmien Favre. Għandna wkoll pittura. Meta wieħed ikollok il-pittura ta' dal-tip ta' ħwejjeġ u jkollok ċaġa ta' veru, għandek ġakketta ta' veru, din hija eżempju ħaj ta' kif kien jilbsu n-nies. Tagħmel l-istorja iktar interessanti u nkunu nafu iktar fuq il-kultura tan-nies ta' dak iż-żminijiet. Jiena nħeġġeġ li kull min għandu eżempji u jixxerja magħna dawn l-affarijiet, aħna qegħdin hemm biex ngħinuhom jidentifikaw, jistudjawhom, ħalli l-istorja ta' Malta, speċjalment tal-ħwejjeġ, issir iktar miftuħa, iktar marfa, u nikbru flimkien bl-informazzjoni.